Ix-xandir pubbliku biss xandir tal-messaġġi tal-gvern u ta' kuljum l-aħbarijiet ta' Television Malta qed ikunu vetrina l-attivitajiet organizzati mill-Ministri u s-Segretarji Parlamentari. Il-ħamis biss terz tal-aħbarijiet ta' TVM kienu kollha dwar attivitajiet li ħadu sehem fihom il-membri tal-Kabinett. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ingħatat biss 10% tal-ħin fuq l-aħbarijiet ta' TVM. Dan apparti li kull messaġġ tal-gvern jingħata prominenza fil-punti ewlenin u kien jokkupa l-ewwel 10 minuti tal-bulettin. Xejra simili ta' żbilanċ ilha tidher b'mod spaċċat ġimgħa wara l-oħra. Il-ġimgħa filgħodu l-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet stqar it-tħassib tiegħu li minn xandir nazzjonali, ix-xandir tan-nies, il-bulettin ta' TVM inħataf kompletament mill-Partit Laburista u mill-Prim Ministru Roberta Bela biex iservi għal ħtiġijiet tal-klikka tiegħu biss. Il-Partit Nazzjonalista qal li quddiem dan l-iżbilanċ kollu l-awtorità tax-xandir li suppost qed tieħu passi meta x-xandir pubbliku jikser il-Kostituzzjoni jew il-liġi tax-xandir s'issa la rreaġixxiet u lanqas ħadet il-passi neċessarji.